Joe kien bniedem illi kellu l-virtujiet tal-umiltà, is-sempliċità, professjonalità u l-kreattività. Bniedem illi ra kif għamel u dejjem ħaħsieb il-familja, il-biberija u aktar ruħu. Sostna dan Don Luke Tajjar kif il-ġimgħa wara nofsinhar bosta qraba u ħbieb taw l-aħħar tislima lill-preżentatur, attur u kittieb Joe De Bono fil-Bażilika ta' Santa Marija fil-Mosta wara il-jumejn ilu tilef ħajtu wara battalja twila mal-kundizzjoni ta' l-ALS fl-età ta' 63 sena. Fi knisja mimlija nies sabiex isellmu għall-aħħar darba lil Joe De Bono, Luke Tajjar irrakkonta kif ftit ta' xhur ilu kien talbu sabiex jiltaqa' miegħu u insista miegħu illi ma rridx jitlob sabiex ifiqu iżda bilan illi jinstab fejqan għal ħadd ieħor. Wassaħaq illi Joe De Bono għalmu ħafna u deskrivih bħala bniedem illi b'mod mill-aktar sempliċi kien kapaċi jgħaddi dak illi kellu f'qalbu lil ħadd ieħor. Wassaħaq illi fix-xogħol tiegħu Joe kien jagħmel l-almu kollu tiegħu bilan illi jkun ta' ġid taċ-ċittadin. Luke Tajjar saq illi Joe De Bono sena u nofsilu ddeċieda li jaqsam il-vulnerabilità tiegħu mal-qbija tal-poplu sabiex aħna l-koll nitalmu nkunu wkoll ta' ġid għal ħadd ieħor. Dan fil-waqt li stqarr li tul ix-xhur kollha ta' tbatija huwa xorta waħda baqa' juża l-kreattività u l-entużjażmu tiegħu sabiex jgħin lil ħadd ieħor fost oħrajn fil-ġbir ta' flus għal kawża ġusta ta' dar Bjorn ġdida. Minkejja li warajh ċertament se jkun qiegħed iħalli vojt, Luke Tajjar insista li l-messaġġ ta' karità u sempliċità ta' Joe De Bono għandna nżommuh f'emilna u nsarfuh f'għajnuna lil ħadd ieħor. Insellmulek Joe u grazzi tat-tbissim kollu illi ġibtilna.